Waretna flimkien mulej, keltek imqazza, talb waħda li naqat, bil-ġisem tibnek maj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għaqda, hemm tamarin tmulej, hemm min tgħix fil-ħruj. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Nofru din il-qudiesa għal Anthony Busuttil u John Borch. Illum qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-Papa San Pawlu VI. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil, billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi, għalhekk nitlob il-imqaddsa Marija dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, nitolbu. O Alla, għajn tal-ħajja, li urejt lilek innifsek lil qaddej tiegħek il-Papa San Pawlu VI, missier, misteru ta' sliem u għena, għamel li jimdawlin mill-eżempju tiegħu narfu lill-ibnek Ġesu Kristu, l-unika feddej tal-bniedem, u li jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, is-Sultan Agrippa u Bereċċini waslu Ċesareja biex jagħtu merħba lil Festu. Billi dam hemm ħafna, Festu tkellem mas-Sultan fuq il-każ ta' Pawlu u qallu: hawn raġel li Feliċ kien ħallih il-ħabs. Meta kont Ġerusalemm, il-qassisin il-kbar u x-xjuħ tal-Lud resqu xi akkużi kontra tiegħu u talbuni nikkundannah. Jien weġibthom li r-Rumani mhumiex mdorrijin jibagħtu għal mewt bniedem akkużat b'xi ħaġa qabel ma jġibu l-akkużat quddiem dawk li jkunu akkużawh biex ikun jista' jiddefendi ruħu mill-akkuża li tkun saret. Imbagħad ġew hawn miegħi u l-għada bla telf ta' żmien jinħadd posti fit-tribunal u bagħad inġib lil dan il-bniedem. Dawk li jakkużawh kienu hemm iżda ma ġiebu ebda akkuża milli stennejthom iġibu kontra tiegħu. Kellhom biss xi kwistjonijiet miegħu dwar ir-reliġjon tagħhom u dwar ċertu Ġesu li hu mejjed imma Pawlu jgħid li hu ħaj. Billi ma stajtx insib tarf ta' din il-kwistjoni,
Staqsejtu jekk irridx imur Ġerusalemm u hemm isir ħaq minnu fuq dan, imma Pawlu appella biex jibqa' miżmum sakemm il-kawża tiegħu jaqtagħha l-Imperatur Awgustu. Jien għalhekk ordinajt li jinżamm sakemm inkun nista' nibatu għand Ċesari. Il-kelma tal-mulej irrodu ħajr lil Alla. Salm risponsorjali. Il-mulej waqqaf it-tron tiegħu fis-sema. Bierek ruħ tiegħi il-mulej, b'qalbi kollha imbierek l-isem qaddis tiegħu. Bierek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsiex il-ġid kollu li jagħmel miegħek. Daqs il-mulej waqqaf it-tron tiegħu fis-sema. Daqs kemm huma ismewwiet il fuq mill-art, hekk kbira tjubitu ma' min jibża minnu. Daqs kemm huwa imbiet il-vant mill-punent, hekk hu jbiet minna ħtijietna. Il-mulej waqqaf it-tron tiegħu fis-sema. Waqqaf il-mulej it-tron tiegħu fis-sema u slaten fuq l-art u saltnatu fuq l-art kollha. Bierku il-mulej anġli tiegħu kollha, setana u qawwija li tagħmlu l-ordnijiet tiegħu. Il-mulej waqqaf it-tron tiegħu fis-sema. Alleluja, alleluja, alleluja. L-Ispiritu Santu jgħallimkom kollox u jarrafkom dak kollu li qedtilkom. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek. F'dak iż-żmien Ġesu der lid-dixxipli tiegħu. Wara li kielu xi ħaġa, Ġesu qal lil xmum Pietru: Xmum bin Ġwanni, tħobbni jient aktar minn dawn? Wieġbu: Iva, mulej, intaf li jinħobbok. Qallu: Ira il-ħrief tiegħi. Staqsiha t-tieni darba: Xmum bin Ġwanni, tħobbni jint? Wieġbu: Iva, mulej, intaf li jinħobbok. Qallu: Ira in-naċ tiegħi. Għat-tielet darba staqsih: Xmum bin Ġwanni, tħobbni? Pietru ħassafsa ta' qalb għax staqsiha t-tielet darba tħobbni u qallu: Mulej, int taf kollox, int taf li jinħobbok. Qallu Ġesu: Ira n-naċ tiegħi. Tassew ngħidlek, meta kont żagħżugħ kont titħażżem waħdek u tmur fejn trid, imma meta tixjieħ int tiftaħ idejk u jħażmek ħaddieħor u jeħduk fejn ma tkunx trid. Dan qalulu biex ifisser bliema mewt kien sejjer jagħti glorja lil Alla. Imbagħad Ġesu issokta jgħidlu: Ejja warajja. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Per Evangelika dicta, delegatur nostru delicta. Il-bieraħ fl-ewwel qari spiċċa billi wara li Pawlu ta' xhieda fis-Sinedriju u reġa' ittieħed il-ħabs,
derlu Ġesu wara li kkonslah qallu li jeħtieġ li kif ta' xhieda tiegħu f'Ġerusalemm jagħti x-xhieda tiegħu wkoll f'Ruma. U llum l-ewwel qari kompla minn hemm urina kif ħajżvolġi, kif żvolġiet l-istorja ta' Pawlu minn Ġerusalemm ma' Ruma. U l-Evanġelju jurina kif Pietru ħajsegwi lil mulejja għal Ruma. Għal dawn iż-żewġ ta' apostli idwiet il-kelma ejja warajja. U huma segwew il-Kristu mhux biss farthom, imma beqgħu sejrin sal-qalba tal-imperu biex hemmhekk b'mod dirett jew b'mod indirett jidwi l-isem ta' Kristu. Għax Festu bla ma jaf kien jgħid verità kbira meta biex jgħid għal xiex kienet jiġi akkużat Pawlu qal li dwar ċertu Ġesu li huwa mejjed imma Pawlu jgħid li huwa ħaj. U hemm fil-qalba tal-imperu il-Knisja kienet ħatiftaħ għad-dinja l-aħbar li l-mejjed huwa ħaj. U li f'dak li kien mejjed u issa huwa ħaj, d-dinja ħassib il-ħajja tagħha. U min-naħa l-oħra ninnutaw kif l-istorja ta' dawn iż-żewġ ta' apostli kolonni tal-Knisja qiegħda tintniseġ mal-istorja ta' Kristu. Kif bħalma l-mulej Ġesu ħall-umanità u daħal fl-istorja u qaddisha bid-divinità tiegħu, hekk huma qegħdin ikomplu jinżġu qed isegwu l-vokazzjoni tagħhom, il-vokazzjoni nisranija, billi jsegwu dik lejja warajja li jidwiet fil-widnejn ta' Pietru, qed jinżġu l-istorja tas-salvazzjoni mal-istorja tad-dinja. U hekk nistgħu nirriflettu fuq is-sagralità tal-istorja kif għallimna wkoll il-Papa Pawlu VI. Kultant aħna naħarbu mill-istorja, nirtiraw minnha, imma ninsew li l-istorja hija tempju. Hija tempju qaddis fejn fiha tiżvolġi storja tal-imħabba, storja ta' relazzjoni bejn Alla u l-bniedem. U hija grazzi għall-istorja għax fiha minn żball aħna nistgħu nindmu, għax fiha nistgħu nikbru fl-imħabba. Dik il-mistoqsija imdawra lejn Pietru għal 3 darbiet ridetturi lil xmum Pietru kif hu fl-istorja ta' ħajtu għadu jrid jikber fl-imħabba. Hemm spazju bejn il-mistoqsija ta' Ġesu u r-risposta ta' Pietru li jrid jintela, u dan seta' jiġi mimli fl-istorja. U għalhekk dik liva ta' Pietru, inti taf li jiena nħobbok, għad li illimitata ħdejn il-mistoqsija ta' Ġesu, setet tintela billi tibqa' tikber. Il-vokazzjoni tagħna hija vokazzjoni wkoll għall-istorja, għax hija wkoll vokazzjoni ta' qaddi għad-dinja. Aħna ġejna maħluqin fl-istorja biex inħobbu lil Alla fl-istorja. U nagħmlu minn din l-istorja tagħna storja ta' relazzjoni. Ikun infaħħar Ġesu Kristu, għal dejjem ikun infaħħar.
Missier ħanin, ilqa' dawn it-talbiet li sejrin nagħmlulek. L-ewwel nett tal-Papa tagħna Franċisku. Żommu dejjem taħt il-ħarsien tiegħek anki permezz tal-Om Verġni Marija. Ħalli hu kullu fidejh it-tmum tal-Knisja. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina l-koll biex ma nifqu qatt inkunu wara Pietru u qalbna tkun miegħu l-koll. Nitolbu, ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-missjonarji kollha biex jarfu li fejn iwasslu l-Kristu huma qegħdin isegwu dak lejja warajja li Kristu qal lil Pietru. Nitolbu, ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għalina l-koll biex dik lejja warajja tibqa' tidwi ġo qalbna fil-ġranet kollha ta' ħajjitna, ħalli minn kull ħaġa, minn kull oġġett kejken u kbir, nagħmlu opra ta' imħabba lejn Alla. Nitolbu, ismana nitolbuk mulej. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox, jilqa' mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nofrulek mulej dan is-sakrifiċċju ta' tifħir fit-tifkira tal-Papa San Pawlu VI b'qalbna qawwija li bit-talb tiegħu inkunu meħlusa mill-ħażen ta' issa u tal-li ġej u hekk niksbu l-wirt li inti wetna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom u miegħek ukoll. Nerfew qlubna l fuq, nerfawhom lejn il-mulej. Niżoħħajr il-mulej Alla tagħna hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fit-tifkira tal-Papa San Pawlu VI, int tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħha fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmilek għal ħarsien tagħha. Għalhekk, flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha, intennulek innu ta' tifħir
u ngħidu bla għeda: Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek min ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int, mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħa il-ħobs, rad il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħa il-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jgħaqqadna f'ġisem wieħed, li inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franċisku, mal-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Anthony Busuttil u John Borg li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtawa għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-taħma tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-iben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dunubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina tjieba u l-ħniena tiegħek u l-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħedt l-apostli tiegħek, inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħniena tiegħek tkun għalija ħarsien u fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Ngħidu issa tliet Ave Marijiet lill-Omna tas-Sema anki fuq l-eżempju tal-Papa Pawlu VI illi tant kien devot ta' Marija u fis-santwarju tal-Madonna tal-Grazzi li biex ngħidu hekk għall-Brexxani huwa bħalma ta' Pinu huwa għall-Maltin kien jgħaddi sigħat sħaħ jitlob quddiem ix-xbija tal-Verġni Mqazza. Slim għalik Marija, il-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbih
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna tal-Pinu, Sultana tal-Familji, ħarstek fuqna dejjem żomm. Nitolbu Mulej Alla tagħna, itqarbina li għamilna iżomm ħajfina dak in-nar ta' mħabba li tant ħeġġeġ lil San Pawlu Sitta biex nagħtu xhieda tejjem tiegħek fid-dinja kollha bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu, irroddu ħajr lil Alla.